Aktar spazji miftuħ aċċessibbli għat-tfal kollha, inkluż għal tfal li jużaw is-siġġu tar-roti jew għal tfal bl-awtiżmu, aktar spazju ħodor fil-binijiet, aktar manutenzjoni f'postijiet bħal bandli ġonna u spazji pubbliċi, u korsijiet aktar siguri għar-roti. Dawn huma wħud mill-ideat ta' madwar 20,000 tifel u tifla li sarfu f'99 proposta dwar xi jixtiequ tfal Maltin fil-pajjiż. L-argumenti ta' tfal li kellhom sehem f'din ir-riċerka jinsabu fi ktejjeb li l-Fondazzjoni ta' Malta l-ġid tas-soċjetà nediet it-tlieta filgħodu feluq l-ewwel diċenju mit-twaqqif tagħha. Miġbura fid-dokument il-fehmiet ta' tfal dwar il-komunità u l-ambjent, is-saħħa u l-benessere, l-edukazzjoni, id-diversità u l-inklużjoni u d-drittijiet ta' tfal u s-sem attiv tagħhom. Id-dokument huwa msaħħaħ b'riċerka akkademika mill-Fakultà Tisjieħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-fondatur tal-fondazzjoni, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, spjegat li l-idejat ta' tfal inġabru f'fatt ta' proċessi ta' konsultazzjoni li saru miċ-Children's Hub fih dan il-fondazzjoni. Hija sejħed din ir-riċerka dwar il-parteċipazzjoni ta' tfal bħala unika. Mhux biss ir-riċerka akkademika u xjentifika hemm fih imma wkoll hemm il-perspettiva ta' tfal dwar kif ħarsu lejn il-parteċipazzjoni tagħhom fis-soċjetà, imma wkoll għandna proċessi bbażati fuq 10 snin ta' prattika fuq parteċipazzjoni. Din hija għoda jew setta għodot li huma b'saħħithom ħafna li jekk Alla jrid se jkunu qed jintużaw issa malli mod dalwaqt nkunu nistgħu niġu liċenzjati bħala istitut akkademiku speċjalizzat propri fuq id-drittijiet tat-tfal. Qalet li hemm rieda politika qawwija twettiq ta' dan il-proġett. Fejn jitlu tfal m'hemmx kontenzjożità politika, għal daqstant hemm fundament kbir, hemm pedament enormi li fuq nistgħu tassew nibnu l-parteċipazzjoni ta' tfal fil-diversità sieħa tagħha mod strutturat fuq livell nazzjonali. L-awtriċi tad-dokument, Dr. Bernardine Satarjano, qalet li dan il-ktejjeb għandu lan li jħeġġeġ aktar il-parteċipazzjoni ta' tfal u biex jgħin lill-adulti jifhmu kif jistgħu jkunu eqreb ta' tfal f'kull deċiżjoni li jieħdu. Preżenti għat-tnedija ta' dan id-dokument anki s-Segretarji Parlamentari Alison Zerafa Civelli u Kita Zopparditanti, ix-Shadow Minister Grazzja Lattard Previ u l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava.